daqs kemm hemm affarijiet li jistgħu jgħinuna, hemm ħmerijiet illi jistgħu ifottuna tajjeb u nista' nagħmel xi kanzunetta jew xi poeżija, però niltaqgħu il-ħin kollu ma' nies illi jixtiequ illi jibdew jew ikunu jew u għax ikun xi ħadd qalilhom jew semgħu xi ħmerija. Dawn il-ħmerijiet iġibulhom ħajjithom miżerja u jew iwassal kif jiġri lil diversi nies illi jaqtaw qalbhom u allura jollu kollox jerġgħu jmorru għall-ħajja l-antika. Illum ħansemmi ftit affarijiet, ftit ħmerijiet illi m'għandekx temmen, illi anzi jekk ma temminhomx ħatara aktar progress u 100% ħadħossok ħafna ħjar iktar milli kollox. Il-number one hija il-famuża ma' ħafna ħmerija illi trid tikol assolutament le u diment illi inti m'għandekx kundizzjonijiet mediċi u allura ħabba fihom it-tabib speċifikament jgħidlek biex tikol kull ftit sigħat. M'hemm l-ebda raġuni għal metabolizmu għal fat loss illi inti bil-fors trid tikol kull 3 sigħat. L-importanti huwa bħal xi kont illi inti tara it-total ta' xkilt f'ġurnata. Tara f'liema sens mhux toqgħod tot kull kalorija ta' kif tkellimna miljun darba, imma li tara illi imqar 80% tal-ikel illi kilt ġeneralment huwa ikel li taf li qed jagħmellek il-ġid, l-20% ta' ġimgħa sħiħa qed ngħidu ta' ġifieri, mela inti meta tħares lejn ġimgħa sħiħa tgħid fil-maġġoranza assoluta naħseb kien hemm imqar jew naf li kien hemm imqar 80% tal-ikel illi kien ikel illi qed joħodni fit-triq li nixtieq. It's okay illi kolli ta' kultant ħriġ pereżempju u ħadd pizza żgħira fl-Oxelid, ħadd żewġ ta' simbit mal-ikel, tal-kultant f'dik il-ġimgħa ma ġara xejn, speċjalment jekk ikunu xi jikla jew tnejn. Qed inħossni poeta hekk hemm qed inqabbel. Proset. Issa, ħmerija oħra illi hawn min isemmi anke minnu sfortunatament kwalifikat u ngħid sfortunatament għax minn ċertu nies ma tistennix illi tisma' ċertu ħmerijiet huwa illi il-progress huwa 80% dieta, 20% training. Daqs kemmu irresponsabbli għal xi ħadd kwalifikat fi training li jgħidlek li d-dieta mhux importanti, hekk ukoll huwa responsabbli ħafna minn xi ħadd kwalifikat fin-nutrizzjoni illi jgħidlek jew tgħidlek illi training ma huwa importanti. Tajjeb ngħidilhom il daw in-nies u tajjeb tkun taf anke inti illi l-exercise huwa l-unika ħaġa illi anka indipendentament minn kollox l-exercise waħdu isibu li wassal għal progress fis-saħħa. Jiġifieri le, mhux vera illi għas-saħħa huwa 80% dieta, 20% training, anka jekk bniedem jagħmel it-training biss ħajjagħmel progress kbir fil-health and fitness, aħseb wara jekk anka ikun hemm pjan tal-ikel li idealment kif semmejna kemm il-darba ikun hemm nutritionist kwalifikata illi tgħidlek jew tagħmellek pjan tal-ikel tiktiblek jiġifieri ta' pjan tal-ikel li idealment ma xiex ħatimxi għax kull individwu differenti minn ta' ħadd ieħor. Mela min jgħidlek 80% diet, 20% training, jew jgħidlek xi 80% training, 20% diet, ir-realtà hi li tnejn flimkien jgħinu ħafna tajjeb. U jekk ħanamlu xi ħaġa jew ħanamlu sew, tajjeb, mhux se ngħid jew ma nagħmlu xejn, imma anke training, jekk ħanamlu training mhux xart tanħabba kod biex ngħid tagħmel xi ħaġa, tajjeb, pereżempju, all right, jekk nimxi kwarta aħjar milli ma mxejt xejn, vera, però kemm hu aħjar illi jekk għandi kwarta jekk għandi nofsija, dik nagħmilha bl-iktar mod effiċjenti nieħu l-aħjar riżultat tagħha. Billi idealment inħaddem kważi l-muscles kollha ta' kullum kien. U għal diħat wassalni għal-ħmerija oħra li jew min jgħidlek titrenjax iktar minn body part aktar minn darba. Per eżempju saqajk ħaddimhom darba fil-ġimgħa, darbtejn fil-ġimgħa, sidrek ħadmu darba fil-ġimgħa, l-aktar darbtejn fil-ġimgħa. Ħmerijiet, fir-realtà kif jistgħu juruna l-antenati tagħna illi biex jieklu, biex jiżiraw l-ikel tagħhom, biex imbagħad jaħżdu il-frott tal-ikel tagħhom tajjeb il-frott ta' xogħolhom skużani. Daw kienu dejjem jitħabtu, daw kienu dejjem jagħmlu kważi xogħol repetittiv. Allura jekk ma jalmuna xejn daw in-nies, jalmuna illi anke jekk tibqa' tagħmel l-istess xogħol, anzi ġismek ħajjissaħħaħ. Tara ritratti ta' dawn in-nies kemm kienu b'saħħithom, kemm kienu jixjieħu jibqgħu jidhru anke tajbin, jibqgħu jaħdmu tajjeb, ġifieri dak huwa sinjal ċar li żgur li le
mhux qed isir ħsara jekk aħna qed inħadmu l-istess body parts aktar minn darba fil-ġimgħa. Allura anke fit-training tiegħek jekk anzi trid tiżviluppa ċertu partijiet, aħna pereżempju New Better Life kemm innaxxaru anke online mid-dar, għandna sistema ta' roster fej bija naraw illi ħaddimna diversi body parts f'diversi ġranet. Għax iktar ma nħadmuhom daw, ċertu kontrolli ovvjament, aktar ħanaraw riżultati. Ma ngħidux saqajn ħanużawhom darba fil-ġimgħa biss, anzi laqgħet insemmu s-saqajn, is-saqajn huma l-aktar body parts illi jużaw jeħtieġu kaloriji biex jiffunzjonaw għax huma uħud mill-ikbar body parts illi għandna f'ġisimna. Flimkien ma' darna, per eżempju, li huwa body parts kbir, istider ukoll, però mill-ħibs l-isfel hemmhekk għandna fost l-ikbar muscles illi għandna f'ġisimna. Mela dik oħra. Ħmerija oħra illi ma tistax tikol carbohydrates wara s-sitta. U qed nisħajlek inti u tara dal-video jew titfaqqa waħda xi waħda ma' moħħok hekk jew il-marelli kemm darba smajta dil-kummedja. Iva din hija ħmerija. Tajjeb ingħidlek illi anzi hemm studji li juru illi jekk aħna niklu il-carbohydrates tagħna fil-għaxija, mhux bil-fors fil-għaxija biss, sa tifhimniex ħażin, ma rrid li ħadd li jmur f'estrem ieħor li jgħid jiena l-carbs ħanibda nikol kollha wara s-sitta, mhux il-mess